Sinjuri, dan u jena s-sannu nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimma. Kif qed taraw aħna qegħdin hawnhekk eżatt fejn triq il-Buqana u din it-triq ġiet irranġata grazzi għall-Infrastructure Malta. Fil-fatt ma nafx iżżid ħaġa inti, imma ħankunu qegħdin nispjegawlkom bħalissa fiex waslu x-xogħlijiet hawnhekk u mbagħad semmorru daqsxejn. Infrastructure Malta waslet fit-tieni fażi ta' bini mill-ġdid ta' triq il-Buqana fejn żdiedet ukoll korsija li mill-Mosta twaslek għall-Imtarfa u l-istess korsija tar-roti fl-istess direzzjoni. Minħabba dawn ix-xogħlijiet parti minn triq il-Buqana ingħalqet għal ftit ġimgħat. L-aċċess għal din it-triq mill-Mosta u l-Imġar fejn hemm ir-roundabout ta' Sriedek fid-direzzjoni l-Imtarfa u r-Rabat jinsab magħluq. Għalhekk meta tkun nieżel mill-Mosta u l-Imġar fid-direzzjoni tal-Imtarfa, ir-Rabat ħattart u ħażebbuġ segwi t-tabelli lejn ir-rotta alternattiva minn triq San Pawl tal-Qlija fl-inħawi ta' Taqali biex tgħaddi mill-Mosta lejn l-Imġar. Trid tuża din ir-rotta temporanja wkoll. Il-korsiji ta' triq il-Buqana f'direzzjoni lejn it-Tramuntana li mill-Imtarfa joħduk lejn il-Mosta għadhom miftuħin. Importanti li meta tkunu għaddejn minn hawnhekk issegwu it-tabelli li ħassibu fit-triq u ovvjament issuqu bil-mod tal-prudenza. Minn barra l-bini mill-ġdid tal-korsija mill-Mosta lejn l-Imtarfa, Infrastructure Malta fit-tieni fażi qed tibni mill-ġdid ukoll il-pont illi jgħaddi minn fuq Wit il-Qlejja. Jew kif nafuh iktar iċ-Chadwick Lakes li jinsab propju fl-istess triq. Fix-xhur li għaddew, Infrastructure Malta bniet mill-ġdid korsija tal-karozzi u oħra tar-roti mill-Imtarfa li twassal lejn il-Mosta. Hemm partijiet minnhom illi diġà huma miftuħin. Infrastructure Malta fetħet ukoll żewġ bypass lanes ġodda mar-roundabouts li jinsabu fit-truf ta' din it-triq. Dan għaliex permezz ta' dawn il-bypass lanes jitnaqsu ir-riski ta' inċidenti u traffiku jimxi ħafna ħjar. U jien ninsab hawnhekk San Pawl il-Baħar, propjament il-Awra fit-triq Għawdex li għadha kif tlestiet minn Infrastructure Malta flimkien ma' triq it-turisti li hija dik it-triq it-twila li tista' tgħid taqsam bejn Buġibba u l-Awra. F'nofs triq Għawdex hemm ukoll aċċess għal venda tal-karozzi tal-linja tax-Xara Banks u ovvjament dawn il-ħin kollu deħlin u ħirġin. Meta Infrastructure Malta bidlet il-wiċċ ta' triq ħasbitlu wkoll peress li hemm influss kbir ta' Xara Banks il-ħin kollu deħlin u ħirġin għamlitu ħafna iktar b'saħħtu biex jiflaħ għal dan l-iskariġġ. U issa ninsab fi triq turisti li hija triq li taqsam minn Buġibba sal-Awra sa fejn qiegħdin aħna bħalissa. Din it-triq ukoll kellha bżonn jinqalala l-wiċċ kompletament u isirula pedamenti tal-konkos biex bekk tkun iktar soda. Infrastructure Malta issa lestieta din it-triq u tista' tgħid li hija miftuħa ħlief għal dil-biċċa li ħanorikom. U din il-parti żgħira li qegħdin taraw hawnhekk hija l-parti li jonqos. Din ħassir wara s-sajf għaliex hawnhekk jirrikjedi xogħol ħafna iktar estensiv tajjeb fosthom il-bdil ta' katużi kbar ta' dranaġġ u allura Infrastructure Malta ppjanat li tagħmel dan ix-xogħol wara li jispiċċa s-sajf biex kemm jista' jkun ma toħloqx iktar inkonvenjenti. Sinjuri, daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Aħna niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla tinsewx tagħmlu like fuq il-YouTube, Instagram, Facebook, insomma, social media kollha ta' Infrastructure Malta. Grazzi u niltaqgħu d-dieħla.